Visibilment skomdi, aktar deputati tal-oppożizzjoni qed jażlu li ma jlisnux kelma dwar dak li qalet il-kollega tagħhom u membru tal-klikka tal-Blue Heroes, Claudette Buttigieg. Wan jistaqsihom mistoqsija sempliċi jekk jaqblux ma' dak li Buttigieg qalet fuq radju ta' Knisja ftit jimilu li ma jiddespjaċiha xejn li fl-2020 tajru lil Adrian Delija mit-tmexxija tal-partit. Ġifieri jiddispjaċik li għamiltu hekk, li għamilt hekk, li kont involuta? Le, Ħallast il-prezz imma. ekku. Il-prezz tal-popolarità mhux the ultimate price. Dak il-moment ħassejt li qed nagħmel the right thing. Issa jiena ma tantx inħu deċiżjonijiet f'ħajti li wara jiddispjaċini fuqhom. Id-deputati li ltqajna magħhom huma u deħlin il-Parlament, il-koll u low biċċar li nfiċklu fil-mistoqsija tant ħassawhom skomdi li bdew jaraw kif se jdawru s-suġġett biex jimlew il-ħin sakemm jaslu biex jitlu fil-binja tal-Parlament u jeħilsu mill-mikrofonu ta' One News. Claudette Buttigieg qalet li ma jiddispjaċix li għamlet lil Adrian Delija taqbel magħha. Skomda twieġeb fuq da suġġett. Happy New Year l-ewwel net, bdejna s-sena suppost Happy New Year, tgħidli mhux hekk tajjeb. Proset. Id-deputat Ryan Kallus ukoll beżal ġildu fil-waqt li qal li m'għandux diffikultà iwieġeb dwar dak li qalet Buttigieg xorta waħda għażel li fl-aħħar mill-aħħar ma jwieġibx. Jiena m'iniex ħanqod nidħol f'daw Skomdu twieġeb. ma laqqax xejn jien affukat u naħseb il-membri Kont parti tal-oppożizzjoni. mill-istess klikka skomdu twieġeb fuq li qalet fuq Adrian Delija. Ismani, jiena m'għandi l-ebda diffikultà wieġeb, però nippreferi nifoka x'inhu importanti għall-pajjiż. Taqbel ma dak li qalet Claudette Buttigieg il-bira. Iġata tajba. Taqbel magħha. Aħna nkomplu naħdmu, ufotati naħdmu Kont parti mill-istess klikka li neħħew lil Delija taqbel magħha. nkomplu naħdmu għal-ġid tal-poplu Malti u xi kollu. Skomdu twieġeb. Grazzi. Onorevoli. Claudette Buttigieg qalet li ma jiddispjaċiha xejn tal-li għamlet lil Adrian Delija taqbel magħha. Menx kommenti fuq dal-affarijiet. Kont parti mill-istess klikka skomdu twieġeb. Xejn minn da. Jiena mhux se nkun qed nikkommenta f'isem ħadd ieħor, jiena nibqa' effukat u konċentrat biex bħala Partit Nazzjonalista nimxu l qudiem. Din il-qasma fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kienet diġà ħarġet evidenti fil-mod kif wieġeb lil One News id-deputat nazzjonalista Alex Borg magħruf li huwa qrib Adrian Delija dwar l-istess dikjerazzjoni ta' Claudette Buttigieg. Jien nista' nitkellem fuq innifsi, ħadd ieħor iwieġeb huwa l-email tiegħu. L-iskumdita kbira spikkat ukoll kmieni din il-ġimgħa meta One News taqsa dwarha lill-eks Viċi Kap Nazzjonalista David Hughes li huwa wkoll qrib Adrian Delija. Senti għamilt id-domanda tiegħek, kienet iwieġeb. Sadaka iċċutika ħinti. Jiena Min-naħa tiegħu id-deputat Ivan J. Bartolo qal lil One News li kien imsiefer u għal daqstant mhux ċert x'qalet Claudette Buttigieg madanakollu fuq ħaġa waħda iħossu ċert. Jiena kull ma nista' ngħidlek bħalissa il-Grupp Parlamentari Partit Nazzjonalista vera maqut.